fil-ħodu illum ħanabi jiffanzjawni bir-raġun għax kelli konfidenza ma tispiċċa għattu għajdli kem se nagħmel lejla sex ma' xatt. Come on! Ġaketta Levi's u zarbu slick ċiktaj condoms Durex ħalli ma nkunx quick u għadda Luċali Ray-Ban tal-tsuħat nispera mux nispiċċa nabbi erba kruat. Come on! Fil-backseat għaxan Zobbi ibes da sturna vitu weja Ħalli nuri kerba moves tal-ġennu inti Ġiba qablu jiena najdlek sten. Come on! Tant kem jintajjen in the sack għaltli Oh my god, ħattini heart attack u issa My performance coming to an end Għaltli Ara vera għandek zob tal-ġen. Come on!